Fil-Gażina Nazzjonalista ta' Santa Venera, l-Prim Ministru tkellem fuq kif irid jara lil pajjiżna fit-3 snin li ġejjin. Il-viżjoni ta' Gonzi sa' sena 2013 hija li jkunu tnattfu s-swar, il-lukandi jkunu mimlijin u se jkun sar investiment fir-Ryanair. Il-Prim Ministru għandu viżjoni oħra. Investa fl-infrastruttura tiegħu biex ikollu iktar bajjiet, biex ikollna ambjent aħjar, biex ikollna iktar fjuri fil-toroq tagħna, fil-roundabouts tagħna, għax anki din insew aħna. Intom tiftakru iż-żmien meta fawwissu sħana tremenda kien ikollna Malta isa għalqa kannella nixfa minn kollhom kien. Il-Prim Ministru qal li ħagost li kellu iklam investituri barranin għaliex faħruh. Malta elbet il-maltempu qed tagħmel suċċess kbir, tant li l-Prim Ministru qal li pajjiżna timur aħjar mill-Istati Uniti u minn ħafna pajjiżi Ewropej. Bħala eżempju ta' kemm hawn xogħol f'pajjiżna, Gonzi qal li kumpaniji ta' awdituri mhux isibu accountants. Sal-elezzjoni li ġejja se jkollna pajjiż li jkun mexa l-qudiem għal Gonzi fejn il-Gvern qed jinvesti ħafna f'diversi oqsma fosthom fil-qasam tas-saħħa.